Krajm il-kriminal. Wow, Mosta. Eterna long play. Smajtu sew 2020. Għaldar boħra. Erġajt tietaw. It-tielet ġimma vila. Fuq tlieta toqgħod il-borma isma' din ir-rima. Dawk l-erba' srieb li inti sejħilhom rib. Ser idaħluk fi xkora nkwiet. Moħħhom biss fis-serq, drogi u ġlied. Dejjem jiftaħru u ma jżommux sigriet. Il-sienhom twil, dello tqil. Mhux ta' min tkompli taħli l-ħin. Tagħmilha magħhom jagħmlu biss għal żaqhom. Imbagħad kif jitqala lawx għasni biss ma taraħħom. Ifarfru idejhom jaħslu bħal Ponzju Pilat. U ma nix baqgħet nisħaq li jiena kontra min joqtol kif ukoll min jisraq. Id-dinja tal-lum wis materjalista. Iddur madwar il-flus qatt ma kont bniedem spiritwali jew reliġjuż. Meqjus bħala reklus għax dejjem waħdi kull fejn tarani. U wara dak li ġrali kulħadd qed jevitani. Illum għada ma nafux kunx preżuntuż. Ħallik mill-flus kelb riqlat għajmux. Kliem ix-xieħ żomm fih qatt ma rajt li raqlieh. Iżda aħjar milli noqgħod id-dar inġerrieh. Illum għada ma nafux kunx preżuntuż. Ħallik mill-flus kelb riqlat għajmux. Kliem ix-xieħ żomm fih qatt ma rajt li raqlieh. Iżda aħjar milli noqgħod id-dar inġerrieh. Meta naqbad minna fidi biex ruħi nesprimi. Ninfex ma biċċa karta nħarbex xi xrimi ġenwini. Tliet kwarti jagħmlu diski għas-suċċess u l-fama. Jiġbdu linja u jaħsbu lid-dinja tagħhom bħal Tony Montana. Jfaqgħu pinġija ta' Bob għax xi paper marijuana. Jieħdu nnifs mid-djej ma jiġux tagħhom qabel għada. Moħħi splodut bħal kantant ta' Nirvana. Qatt ma kont dak it-tip li nintefa' ħafana sa minn tkun iti konti differenti. Ejja mort kontra l-kurrenti sfidajt l-elementi. Jidem persistenti università qatt ma attendejt. Iżda kif tista' tara għandi ħafna xi ngħid u ftit ħin disponibbli. Islifni widnejk u prova ifhimni jien minix mibni. Ma finix sitt piedi iżda dejjem suċċa ħażin kull min qab biżieli. Illum għada ma nafux tkunx preżuntuż. Ħallik mill-flus kelb riqlat għajmux. Kliem ix-xieħ żomm fih qatt ma rajt li raqlieh. Iżda aħjar milli noqgħod id-dar inġerrieh. Illum għada ma nafux tkunx preżuntuż. Ħallik mill-flus kelb riqlat għajmux. Kliem ix-xieħ żomm fih qatt ma rajt li raqlieh. Iżda aħjar milli noqgħod id-dar inġerrieh. Issa sejjaħ li tu masax ma nemminx jekk ma narax. Dejjem nieħu riskju kulħadd b'xi vizzju. Il-qiegħ xbajt imissu u issa donnu tajt mhux l-ewwel darba li spiċċajt dari mal-ħajt. Tallim bil-isbali rġajthom fuq saqajja xajja oħra miktuba fil-kapitlu ta' dil-ħajja. Nibda paġna ġdida kull ftit snin. Klassi 1987 ħweliet tal-ħabta tal-24 Settembru is-sibt 26. Xettiku kemm trid qatt m'hemm mint bid-destin. Għax mis-sema l-isfel il-kol midinbin minnu bla dnub jitfa' l-ewwel ġebla. It-tiġrija sal-barkun kulħadd jimmira għar-rebħa. Għalhekk qatt tot il-fieles qabel ifaqsu dejjem erfa' saliber u ta' tixkas in-nixjaħs. Illum għada ma nafux tkunx preżuntuż. Ħallik mill-flus kelb riqlat għajmux. Kliem ix-xieħ żomm fih qatt ma rajt li raqlieh. Iżda aħjar milli noqgħod id-dar inġerrieh.